Il-linja nazzjonali ta' pajjiżna l-Air Malta mistennija tirreġistra telf ta' 30 miljun euro fis-sena finanzjarja li għalqet f'Marzu tal-2019. L-aħbar ta' ftit jiem biss wara li l-Ministru Silvio Xkembri li jissana ta' responsabilità tal-linja nazzjonali tal-ajru ironikament ftaħar li l-Gvern ħoloq pedament b'saħħtu. Iżda fl-istess waqt ħarab milli wieġeb dwar il-qagħda finanzjarja tal-Air Malta. Il-loss accounts għadhom mhux preżentati. Qed jinħadmu ovvjament kif kollu l accounts ikun nista' nikkummenta fuqhom. Qablu kien hemm il-Ministru Konrad Mizzi li mexxa lill-linja nazzjonali, iżda dan sa qabel ir-riżenja dejjem baqa' jinnega li l-proġett ta' ristrutturar li tant ftaħar bih kien falla. Tantu hekk li fawissu wara li ċ-ċentru tal-avjazzjoni ħareġ b'rapport li jgħid li l-Air Malta reġgħet tinsab fiż-żona l-ħamra u kien ħareġ jiġħad. Jidher li l-Air Malta reġgħet qiegħda bid-dejn ġifieri qegħdin fiż-żona l-ħamra. Ġifieri inti qed kitteb dan ir-rapport? Nassigurak li l-audited accounts għadhom laqas huma finalizzati u laqas audited, però huwa ċar li l-Air Malta se terġa' tieni sena konsekuttiva tagħmel. Ġifieri qed kitteb dan ir-rapport li ħarġu ċ-ċentru tal-avjazzjoni. M'hemmx accounts, ġifieri m'hemmx jitgiddeb. Sorsi ta' Net News jindikaw li issa Gvern Laburista qed waħħal f'Konrad Mizzi għad-diżastru fl-Air Malta b'diversi deċiżjonijiet żbaljati. Fil-fatt iċ-ċentru tal-avjazzjoni kien diġà waħħal fl-espansjoni ta' rotot ġodda bħala waħda mir-raġunijiet ewlenin għal dan it-telf finanzjarju. Dan apparti li l-Air Malta issa qed tikkunsidra li tirtira l-pjan li topera titjiriet long haul lejn iċ-Ċina u New York. Telf ta' 30 miljun euro għall-Air Malta jfisser mhux biss ritorn għal riżultati negattivi, iżda saħansitra splużjoni fl-ammont ta' telf. Dan hekk kif fl-2017 il-linja nazzjonali kienet irrappurtat ċifra ta' telf li hija 3 darbit inqas. Kien fl-2018 li l-Air Malta reġistrat profitt ta' 1.2 miljun euro. Madankollu dan kien biss għaliex il-Gvern wettaq diversi manuvri biex fost oħrajn ħoloq kumpanija u bih diversi time slots.